Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Iżsuti nilqakom hawnhekk għal din l-Ewkaristija f'dan it-tielet ħadd tar-Randan bil-preparazzjoni għal-Lejt Imqaddis. Il-liturġija tal-kelma illum tistedilna li riflettu ftit fuq dak li qed jiġri madwarna, li aħna maħniex maqtuwejn bħala msara mill-ħajja soċjali, minn dak li jiġri madwarna, mill-fatti li jiġru madwarna. Dawn il-fatti aħna nistgħu nbidluhom bil-konverżjoni tagħna, billi aħna stess nibdew nikkonvertu. Għalhekk bi preparazzjoni għal dan is-sagrament Ewkaristiku ejjew nirrikonoxxu ħtijietna, nitolbu maħfra lil Alla ta' xi noqqasijiet li stajna għamilna. Fakkarkom li l-Ewkaristija tal-lum ser nofruha għar-Roħ Mari Bonello. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġid u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffri lilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għal fidwa Kristu ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna l-ħtijiet tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla kull ħunjiena u tieba ġejja minnek, intu rejtna l-sawm u t-talb u loti tal-karità lil foqra jagħtuna l-qawwa kontra d-dnub. Ħares fit-tieba tiegħek lejn din l-isqarrija li taħtijietna biex aħna li l-kuxjenza tagħna ttaqqalna ikollna dejjem l-għajnuna tal-ħniena tiegħek. Dan kollu nitolbulek permezz ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltam fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Jien hu batni għandkom. Qari mill-ktieb tal-Esodu. F'dak iż-żmien Mosè kien jira l-merħla ta' ħatnu Ġetru, qassis ta' Midjan, u ħal merħla lil hemm fid-deżert u wasal saħdejn Horeb, il-muntanja ta' Alla. Hawn derlu l-anġlu tal-mulej f'uġġieġa nar qalb l-ollieq. Mosè ħares u ra l-ollieq jaqbad bin-nar bla ma jintemm. Mosè qal: ħanersa u nara din id-dera tal-għaġeb. Għaliex mhux jinħaraq l-ollieq? Il-mulej raħriesa biex jara u Alla sejjaħlu minn qalb l-ollieq u qallu: Mosè, Mosè. U Mosè wieġeb: hawn jien. U l-mulej qallu: la tersaqx l-hawn. Neħħi l-qorq minn riġrejk għax il-post li inti fuqu art qaddisa. U s-sokta jgħidlu: jien u Alla ta' missrietek, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak u Alla ta' Ġakob. Mosè qatta' wiċċu għax beża jħares lejn Alla. U l-mulej qallu: jien ħarist u rajt id-tbatija tal-poplu tiegħi fl-Eġittu u jien smajt il-karba tagħhom minħabba fl-arkwiżini tagħhom u għaraft l-uġieħ tagħhom. Issa nżilt biex neħlishom minn idejn l-Eġizzjani u biex intellaħħom minn dik l-art u noħodhom f'art tajba u wiesa, f'art nixxi ħalib u għasel. Mosè reġa' wieġeb: ara, jien immur għand uliet Iżrael u ngħidilhom: Alla ta' missirijietkom batni għandkom. Huma jistaqsuni x'jismu. Jien x'ngħidilhom? Alla wieġbu: jien li jien, u kompla jgħidlu: hekk jgħidilhom lill-uliet Iżrael, jien hu batni għandkom. U Alla kompla jgħidlu: hekk għandek tgħidilhom lill-uliet Iżrael, Jahwe, Alla ta' missirijietkom, Alla ta' Abram, Alla ta' Iżak, Alla ta' Ġakob, batni għandkom. Dan ikun ismi għal dejjem. U dan l-isem ifakkarkom fija minn nisel għal nisel, il-kelma tal-mulej, roddu ħar lil Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej, ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej, qalbi kollha mbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej
u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej u li jaħfer nubietek kollha, ifejjaq il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħnina ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej. Il-mulej jagħmel is-sewwa u l-ħaq mal-maħqurin kollha u jaraf lil Mosè l-ħsieb tiegħu, l-emejjel tiegħu lil-ulied Iżrael ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej. Ħaninu twajjeb il-mulej, idum ma jagħdab u kollu modrija, daqskemm huma smewwiet il fuq mill-art, hekk kbira tjubitu ma min jibża minnu, ngħidu flimkien ħaninu twajjeb il-mulej. It-tieni qari, il-ħajja tal-poplu ma' Mosè fid-deżert inkitbet bitwissija għalina. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawl apostlu lill-Korintin. Ma rridkomx ma tkunux tafu ħuti li missirietna l-kol kienu taħt is-sħaba, il-kol qasmu l-baħar, il-kol kienu mamda f'Mosè fis-sħaba u fil-baħar, il-kol kielu mill-istess ikel spiritwali. Xorbu tassew mill-blata spiritwali li kienet timxi magħhom u din il-blata kienet Kristu. Madankollu il-biċċa l-kbira minnhom lill-Alla moġbuħx għax il-kol waqgħu mejta fid-deżert. Dan ġara b'eżempju għalina biex ma nixxenqux għal ħwejjeġ ħżiena bħalma xxenqu huma. Anqas m'għandkom tgergru kif għamlu xi wħud minnhom u qerridhom il-qerriet. Dan kollu ġralhom b'eżempju u nkiteb bitwiddiba għalina li fuqna wasal tmiem iż-żminijiet. Min jidhirlu li wieqaf joqgħod attent li ma jqax. Il-kelma tal-mulej irroddu ħajr lill-Alla. Kjoġobkom numru bil-iqfa l-Evanġelu. Inżmu jgħid il-mulej għax is-saltna ta' smewwiet waslet. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew xi wħud għand Ġesu qalulu b'dawk il-Galilejn li Pilatu kien ħalla demmhom mad-demm tal-vittmi tas-sakrifiċċju tagħhom. U Ġesu qabatu qalilhom taħsbu intom li dawn il-Galilejn kienu iżjed midinbin mill-Galilejn l-oħra biex sofrew dan kollu. Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu bħalhom. Jew dawk 18 ruħ li fuqhom waqgħet torri ta' Siluam u għatilhom taħsbu intom li kienu iżjed ħatja minn nies l-oħra ta' Ġerusalemm. Le ngħidilkom, imma jekk ma tindmux il-kol tintilfu xorta waħda. U qalilhom din il-parabola. Wieħed kellu siġra tat-tejn imħawla falqa. Ma rvittex il-frott fija u ma sabx. Għalhekk qal lil dak li kien jaħdimlu l-għalqa. Ara, ilni 3 snin niġi nfittex il-frott f'din is-siġra tat-tejn u qatt ma sibtilha, mela aqlaħħa. Għax għalfejn se tibqa' tkit l-art. Iżda dak wieġbu inti ħallija Sinjur għal din is-sena sa ma nas ilha madwara u nagħtiha d-demel. Id-dieħla għandha mnejn tagħmel il-frott jekk le aqlaħħa. Il-kelma tal-mulej tal-Evanġelu nitnazzru minnu dietna.
Il-liturġija tal-kelma tal-lum, speċjalment l-Evanġelu, ma daqqatajn tgħid dawn iż-żewġ fatti x'għandhom x'naqsmu. Meta nibdew naqraw l-ewwel paragrafu din taqasam fit-tnejn. Il-Ġesu imorru ħdejh xi nies jgħidulu kien ġara każ, Pilatu, qed jirrakkontawlu qishom parti mill-gazzetta ta' dak iż-żmien. Pilatu fettillu jidħol fit-tempju, kien hemm xi lut qed joffru s-sakrifiċċju Galilej, qabad qatilhom waqt li qed joffru s-sakrifiċċju u d-demm tagħhom tħallat mad-demm tas-sakrifiċċju li għall-lut kienet xi ħaġa sagrileġġ kbir. U Ġesu mbagħad isemmilhom ukoll il-fatt li kien waqa' torri, it-tolli ta' Silwem, u qatel 18 ruħ. Din il-ħaġa tiġri lilna wkoll għax aħna l-insara qed ngħixu f'soċjetà. U dak li jiġri madwarna jiġri wkoll mhux ħtija tagħna, imma bil-kontribuzzjoni tagħna. U dan li qed jgħidilhom Ġesu hawnhekk. U t-tieni parti tas-siġra tat-tin għandha x'taqsam ħafna mal-ewwel parti. Ħa narawhom flimkien ta' xina wkoll għall-bidu ma stajtx nifhem eżatt, imma fi ħafna sinifikat. Aħna x'jiġrilna meta tiġri xi ħaġa fil-ħajja li mhix sewwa. Inwaħħlu f'xi ħadd. U dak mhux hu ma qatx attent xorob qed isuq u tkisser u miet. U nibdew ngħidu llum ma baqa' ħadd kulħadd hekk u nwaħħlu anke din il-gwerra l-hawn. U għax qed immexxi l-gwerra minn qala l-gwerra u għax forsi n-nies l-oħrajn taw x'jindikaw li ħajtlu mal-Western, mas-soċjetà tal-West. Imma aħna kif nistgħu ngħidu isna m'għandniex naqsmu ma' dan kollu? U Ġesu qed jgħidilhom kull ma jiġri u ma toqgħodux attenti anke intom ħajġrilkom hekk. U nifhmu x'qed jgħid Ġesu, qed nipprova nwasslu sewwa l-messaġġ għax huwa ċar imma ftit diffiċli biex twasslu. Dak li ħajjiġri għada huwa kollu riżultat tal-azzjonijiet tagħna llum. Jekk ir-Russja qalet gwerra għax aħna l-Ewropej ma konniex biżżejjed insara, ma tajniex biżżejjed eżempju, ma rnexxilniex bit-talb tagħna, bl-azzjoni sagra tagħna, bit-twemmin tagħna nikkonvinċu lil xi ħadd ieħor jimxi fuq l-eżempju tal-imħabba. Aħna sikwit nippuntaw subajna u għalhekk jidħol illum il-konverżjoni. Jien l-azzjonijiet tiegħi tal-lum ħajjeffettwaw lis-soċjetà ta' warajja. Jiena jekk illum qed ngħix kif qed ngħix, jiena frott ta' dak li ħadd mis-soċjetà ta' qabli. Dan li qed jgħidilna Ġesu. Jekk ma tikkonvertux, ħa tagħmlu l-istess. Ħa tispiċċaw l-istess. Kull ma jiġri madwarna huwa konsegwenza tad-deċiżjonijiet tagħna. Alla ma joħloqx il-ħażin. Jekk hawn ħafna mart, kemm smajni din meta kien hawn il-Covid u għadna fih. U ma rridx nismagħha din, ma nux biex nisma' Alla qed jikkastigana, mhux veru, Alla ma jikkastigax lil poplu li jħobb. Il-min tħobbu ma tikkastigax. Il-konsegwenza ta' ċertu mart huma deċiżjoni żiena tal-bnedmin għax Alla ħallina fil-libertà. Jekk ċertu mart qed jiżdied għax maħniex nibżgħu għall-ambjent. Għax qed nużaw kimiċi biex neqirdu ċertu mart. Qed innieħdu attenti tax dan huwa importanti u jifhmuni x'qed ngħid. Jekk jien nieħu deċiżjoni illi il-valur f'ħajti ikunu ir-rikkezzi tad-dinja, dak ħajħalli konsegwenzi fuq uliedi fuq is-soċjetà. Dan li qed jgħidilna Ġesu. Jekk jiena llum iddeċidejt
li naqbel mal-abort, għada pitada n-nepputi tiegħi ħajweġġani għax jagħmel l-abort. Dak li llum naċċettawh ħajiswa taħsara l-uliedna u l-uliedna. Jekk illum naċċettaw id-droga fis-soċjetà, da mhux politika ta' qed nitkellem, qed ngħid il-verità jien, issa min irid jifhem jifhimni. Għax jistgħu iż-żewġ partiti jistgħu daħluhom dawn l-affarijiet. Jekk illum naċċettaw li tidħol id-droga u li tuliedna forsi jkunu vittma ta' dik li aħna ċċettajna. Imbagħad għal xejn nibku. Dan li qed jgħidilna Ġesu dak li llum tagħmlu jista' jkun ta' deni għal dawk ta' warajkom. Arawx responsabilità għandna. Mhux għax dimbu dawk ta' qabilna waqgħet torri fuqhom, it-torri waqa' probabbli għax minn qed jibni biex jiffranka jew maħax il-prekawzjonijiet ġieli nisemgħu waqgħet dar x'kienu qed iħaffru qatlet il xi ħadd. Għax m'hemmx konverżjoni, għax min kien jew min kienu ma ħadux, ma rispettawx il ta' madwarhom, għax l-ewwel jien. M'hemmx konverżjoni, għalhekk Ġesu mbagħad jgħidilna l-istorja tat-tina, tridu tikkonvertu. Nibdlu ħajjitna biex ma jkollniex konsegwenzi tad-deċiżjoni ħżiena. Jekk jiena bnejt fwiet minn fejn is-soltu jgħaddi l-ilma, mbagħad ma ngħidux kif Alla jippermetti li ġelwiet u kaxkar kollox. In-natura l-ħabnija, natura. Umbat waħlu falla forsi, walla abbandonana. Alla ma jabbandonanix, imma ċertu konsegwenzi tal-azzjonijiet tagħna, imbagħad ridu naċċettawu. Jekk jiena impejjeb u nixrob, imbagħad immur insuq u tkissirt, imbagħad miskejn. Iwa miskejn, u dejjem għandna ngħidu l-miskejn, però emmi l-konverżjoni, jekk jien ma nikkonvertix, jekk jien ma nbiddilx ħajti, jekk jien ma ngħix bl-imħabba, dawk ta' madwar ħajbatu. Jekk jien lill-uliedi bl-azzjoni tiegħi qed nagħlimhom valuri differenti minn dawk ta' Alla, jekk jien qed ngħidulhom b'ħajti jien dejjem xogħol, dejjem naħdem flus, nakkumula, nibni nagħmel, lill-uliedi x'qed ngħidulhom bl-eżempju tiegħi. Dak hu l-iktar valur importanti ta' fil-ħajja. Mhux li tħobb, mhux li tgħix ħajja nisranija. Kemm hawn żgħażagħ minn tagħna pereżempju jmorru jagħmlu xogħol volontarju. Ħadd ma jrid imur jagħmlu il-volontarjat speċjali għax kulħadd irid il-flus ta' dak li jagħmel u dan huwa żball. Għax int meta tagħti San Franġisk inti tirċievi. Meta tagħti b'xejn inti tirċievi. U dawn huma l-valuri li ibidlu s-soċjetà u ma nistgħux ngħidu li aħna qed noħolqu soċjetà jekk ma nagħmlux dawn il-valuri. Issa hawnhekk l-istorja t-tieni parti, l-istorja tas-siġra tat-tejn. Is-siġra tat-tejn huwa aħna. Is-sena li jitolbu l-bidwi lil missier jgħidlu tini sena oħra ħalli nħammilha u naqtala xi skok żjiena forsi s-sena d-dieħla tagħmel. Is-sena hija l-ħajja tagħna. Qedtilkom l-istorja tal-karrota, m'hemmx għalfejn ġenġa nirrepetiha, Alla bil-paċenzja kollha ħajjitna kollha jipprova inaddafna biex nagħmlu l-frott. Jekk jien għandi 60 sena u għaddew 60 randan u għadni ma ltqajtx ma' Kristu u ma konvertejtx, għadni ma fimċin ir-reliġjon. Il-qaddisejn meta ltaqgħu ma' Kristu bidlu ħajjithom minn hekk għal hekk. Is-Sammaritana, San Mattew. Xien iltaqa' ma' Ġesu biddel ħajtu kompletament. San Pawl, San Twistin. Dak li aħna għadna ma għamilniex iltqajna ma' Ġesu b'mod artifiċjali. Il-Ġesu ma ħallejniex ibiddel ħajjitna, jagħmel omru kollu jitħabat magħna biex inbidlu ħajjitna u aħna websu qalbna. Imbagħad fl-aħħar xin nibdew nindunaw illi kollox jgħaddi u l-mewti fil-qrib.
imbagħad nibdew forsi nippruvaw nersqu aktar qrib Ġesu. U Alla jaċċettana xorta ta'. Imma jeżis ħuti din l-istorja ta' Ġesu paċenzja kbira itina dik is-sena il-ħajja tagħna biex inbidlu ħajjitna. Dak li ħajjiġri 20-30 sena oħra huwa l-frott ta' dak li d-deċiżjoni li nieħdu llum. Jiena meta kont żgħir kienu qed jibdew id-diskos. Niftakar kienu niftħu d-diskos xi l-5-6 ta' flaxja sa nofs il-lejl u kulħadd jistaġeb iż-żgħażagħ sa nofs il-lejl. Jien kont wieħed minn dawk li ġiliet li d-diskos jibqgħu miftuħejn sal-4 ta' filgħodu. Illum il-konsegwenza narawha. Kulħadd jistenna l-ulied diħlin mid-dar l-4 fl-10, mhux fl-10 fis-sija f'nofs il-lejla għadhom ħirġejn iż-żgħażagħ tagħna. Ma fiha xi ħażin tal-ingawdu. Imma laqqas nibdlu l-lejl mal-ġurnata f'dak is-sens. Tlifna anke s-sens tar-ritmu tal-ħajja. Matul il-ġurnata norqdu u bil-lejl noħorġu. U dan ma jiswix ta' ġejta s-soċjetà tagħna. Ma jiswix. Jekk illum nieħdu deċiżjoni illi ndaħlu droga, nillegalizzawha, għada pitada ħajkollna konsegwenzi. Jista' jħoddu kulħadd tobba, notara, issa mbagħad il-konsegwenzi tal-effett tagħha naraw 10 snin oħra, 15 sena oħra. Imma eżis ħuti, noqogħdu attenti x'niddeċiedu. Ħalli s-soċjetà tagħna tkun soċjetà f'saħħitha. Jiġifieri jekk hemm gwerra, iwa jien għandi nħossni responsabbli li dil-gwerra ġiet għax jien fil-ħajja tiegħi ta' kuljum ma wassalx il-valur il dawk ta' madwari. Kieku l-Ewropa u l-Ewropej għexu iktar il-vokazzjoni tagħhom ta' nsara kieku forsi ma ġarax dan li ġara. Diffiċli biex nifhmu dar, però Ġesu dak li qed jgħidilna, inbidlu ħajjitna, qegħdin fir-randan, nippruvaw kemm jista' jkun inbidlu ħajjitna. Il-ħajja tiegħi dak li nagħmel, jekk kien saċerdot nipprova ngħix kemm jista' jkun il-vokazzjoni tiegħi, jekk kien ġenitur nipprova ngħix kemm jista' jkun il-vokazzjoni tiegħi. Dak li nagħmel ma nagħmlux biss għall-flus, imma nagħmlu b'imħabba. Jekk qiegħed f'uffiċċju ġiet persuna qudiemi, jekk jiena ners dik hija persuna. Kieku ommi jew ommok titratta hekk, dawn il-mistoqsijiet li rridu nagħmlu, jew qiegħed biss għall-flus jiena. Biex naqlax nikol biss, mbagħad ix-xogħol tiegħi nagħmlu kif irrid, dak ma jimpurtanix. Li jiġi wieħed biex jinqeda u ma naqdihx għax ma jkollix update. U forsi ma nimmaġinax ħajja forsi ta' tbatija għandu dak li jkun. Jew kemm ilu jġielet ma' dik il-marda u dak li għandu bżonn ma nagħmlux b'imħabba. Jiena bħala saċerdot meta jiġi xi ħadd jitlob lil għajnuna, kif nittrattah? B'imħabba jew ejja ħammorru. Hawnhekk li nibnu s-soċjetà fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Ma rridx indewwimkom għax qed indum ħafna. Nitolbu lil Alla ta' li dal-Vanġelu tal-lum dak li jiġri madwarna, dak li jiġri għada pitada jiddependi mid-deċiżjonijiet tagħna minn kif aħna ngħixu l-valuri li nsara. Għalhekk nitħabtu biex il-valuri nsara ngħixuhom sewwa, il-valuri nsara ngħadduhom lill-uliedna. Il-valuri nsara huma ħajja tajba, ħajja sabiħa. Ikun infaħħar Ġesu Kristu. Inqumu bil-wieqfa flimkien nagħmlu l-istqarrija tal-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. F'Mulej wieħed Ġesu Kristu, eben waħdini ta' Alla, imnissel mill-Missier qabel kull żmien, Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel u mhux magħmul, natura waħda mal-Missier bih sar kollox. Niżel mis-smawiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu għalina bata taħt Ponzu Pilatu mietu difnuh u fit-tielet jum qam minn belwiet skont il-kodba mqazza u tal-sema qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem u fl-Ispiritu Santu Mulej li għati l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li huma jum u weġġa flimkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem b'fom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mulija waħda
għal maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-wiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Ħuti jeżis, Alla fi Kristu għamel patt ta' mħabba magħna, ejjew fiduċja nitolbuh u ngħidulu salva il-mifdijin tiegħek mulej. Nitolbu għall-Knisja biex tkompli tkun strument li twassal il-maħfra u l-ħdina ta' Alla lil dawk il-bnedmin kollha. Nitolbu għall-Papa Franġisku biex bil-vjaġġ li ser jagħmel fostna jservi biex niltaqgħu mal-imħabba tal-missier u narfu ngħixu taħwa flimkien. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex jaħdmu ħalli tinsab soluzzjoni għal waqfien mill-gwerer fl-Ukranja biex il-popli jgħixu fis-sliem. Nitolbu għalina biex imqawwijin mill-kelma nikbru fil-fidi tagħna u fl-imħabba lejn xulxejn. Nitolbu minn dan is-santwarju ta' Pinu, nitolbu l-mulej biex iqawwi lill-familji tagħna f'imħabbithom u għamel li l-morda u dawk li jduru bihom isibu kull faraġ fik. Nitolbu mulej Alla tagħna ħatkun il-kelma tiegħek dawl fil-ħajja tagħna bi Kristu Siedna. Itolbu ħuti biex is-sakrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Taffi mulej il-korla tiegħek dan is-sakrifiċċju li sejrin nofrulek u bħalma aħna qegħdin nitolbuk biex taħfrilna dnubietna, għenna biex naħfru lil min fost ħutna u ħati għalina bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq tassew mulej missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u ta' ġejta s-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien nrodulek ħajr. Intritna nrodulek ħajr billi niċċaħdu mill-ikel u x-xorb ħalli jekk aħna il-midinbin inrażnu fina d-drawit iżina u ngħinu lil ħutna fil-bżonn biex inkunu nixbħu lilek fit-tieba tiegħek. Għalhekk mal-qtajja bla għadd ta' anġli aħna nfaħħru l-kobor tiegħek bla ħin wieħed intennulek u ngħidu Qaddejs, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art, l-mlija, l-glorja tiegħek, wasanna fil-ogħla tas-smawiet. Imbierek minn ġej fis-sem il-mulej, wasanna fil-ogħla tas-smawiet. Qaddejs tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata b'xmraj ħibati ħajl ħobs radlek il-ħajr birek qasam tali d-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal kalċi, reġerat il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-dem li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, rodulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċċu kontana nitolbu lill-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar nitolbuk mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u taq fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek. Ftakar nitolbuk ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha tagħna. Illum mod partikolari nitolbu għar-Ruħ Marie Bonella li għalli qegħdin nofru dan is-sakrifiċċju tal-Qudisa. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebtijek, ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel ta' San Ġusepp, mal-Apostli u l-qadisin kollha li jgħixu fil-beberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għal missili tista' kollox, flimkien mal-Ispiritu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew flimkien nitolbu t-talba li għallimna Ġesu, it-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema ukoll fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, għala daħalniex fit-tiġrid, iżda ħelisna mid-deni. Ħelisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex ikunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna nistennew nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek nħallilkom islim, natikom islim tiegħek, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għati jaslimu l-għaqda li intrid fija, li tgħix fis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Natu il-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem tas-Sinjur tagħna Ġesu Kristu jkun jiswejlin se nfahmu bihom il-ħajja dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan u l-ħaruf talla, dan huwa dak li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Id-dem ta' Kristu ħarisna ħajja dejjem.
Nar il-ġimgħa li ġejja hija l-festa għażiża ta' tħabbira tal-mulej l-Anġlu l-Verġni Marija dik li aħna nsejħula il-festa tal-Lunzjata. U l-Papa Franġisku għażel li f'dan il-jum huwa jikkonsagra lil pajjiżi tar-Russja u l-Ukranja lill-Verġni Mqazza Marija. U għalhekk qiegħed jitlobna biex aħna wkoll ninaqdu miegħu f'dan il-mument ta' talb. Infatti stieden lil sfijiet biex isejħu lill-insara biex jinġabru fis-santwarji Marjani tal-pajjiżi tagħhom u fl-istess ħin li huwa jkun qed jagħmel din it-talba ġewwa l-Vatikan, aħna minn hawnhekk sejrin naqdu miegħu bit-talb tagħna. U għalhekk inħeġġiġkom biex nhar il-ġimgħa ninġabru hawnhekk fil-5 ta' filgħaxija biex nagħmlu dan il-mument ta' talb għal paċi fid-dinja. L-aħħar avviż inħeġġu lil dawk li huma f'saħħithom biex propju nhar it-tlieta imorru jagħtu id-demm li huwa tan bżonjus bejn is-sija ta' wara nofsinhar u l-5 ta' filgħaxija fil-Perġa tax-Xewkija. Nitolbu. ħadna mulej ir-ran tal-ħwejjeġ tas-sema li għadu muħbijin għal għajnejna sa minn din l-art ntlejna bl-ikel spiritwali. Fiċ-ċikontana nitolbu biex dak li qiegħed iseħħ ġewwa fina taħt il-velu tal-misteru u wettaqna bl-emil tajjeb tagħna bi Kristu Sidna. Mulej magħkom. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Fisem il-mulej morru xandru l-kelma ta' Alla, morru fil-paċi ta' Kristu. Nawguralkom il-ġurnata tal-ħadd it-tajba.